jeħtieġ li immedjatament innaqsu d-distakk mal-pajjiżi kompetituri tagħna. Sostna dan il-Kap Eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta Alan Borg f'konferenza tal-aħbarijiet li indirizza flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Turiżmu Carlo Micallef fejn ġew ippreżentati ċ-ċifri tal-MIA għat-tieni kwart tas-sena. ċifri il-tnejn li huma saħħu li għandhom fejn jitjiebu. Fost l-oħrajn ġie spjegat li n-numru ta' passiġġieri li għaddew mill-ajruport Malti bdew jiżdiedu. Iżda minkejja dan l-aktar pajjiżi li kienu storikament importanti għal mutur turistiku Malti ħadu daqqa. Dan kif meta ċ-ċifri ġew qabla ma' dawk tal-2019 uraw illi passiġġieri mir-Renju Unit naqsu bi 33%, tnaqqis mill-Ġermanja b'36%, kif ukoll minn Spanja bit-tnaqqis ta' 24%. Fil-waqt li l-akbar żidiet illi ra pajjiżna kienu turisti ġej minn Franza u l-Italja. Fl-ajruport Malti naqsu l-vjaġġi tal-EasyJet b'16%, Wizz Air b'41% u Lufthansa b'4%. Numri illi iwasluna sabiex inkunu l-aħħar fil-lista mal-kompetituri tagħna. Net News tkellem ma' Alan Borg fejn saħaq illi triq hija pożittiva madankollu ċertu affarijiet m'għandniex kontroll assolut fuqhom bħal effetti tal-pandemija. It takes time biex dak li jkun jerġa' jibni l-reserves tiegħu u jibda jara r-rota ddur. Ġifieri mhux qed ngħid li Malta qatt mhu ħadd ilħaq daw il-miri, però dan huwa din hija l-ewwel sena, l-ewwel sajf fejn aħna bdejna tard. Palma spjegajt, l-airlines jħobbu jippjanaw ħafna minn qudiem, ġifieri tipikament f'Novembru nkunu nafu l-iskeda tas-sajf xi tkun. Wa spjega kif minħabba l-kriżi fl-Ukrajna, il-prezz tal-fuel tal-ajruplani qed jara żieda drastika u għaldaqstant aktar ma pajjiż ikun il-bot, aktar il-prezzijiet tal-biljetti tal-ajru lejn pajjiżna jiżdiedu. Tul il-konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat ukoll li pajjiżna ra tnaqqis ta' vjaġġi minn numru ta' ajruporti, fosthom Frankfurt bit-tnaqqis ta' 31%, Catania bit-tnaqqis ta' 17%, kif ukoll Manchester bit-tnaqqis ta' 5%, riżultat tal-fatt illi l-linja tal-ajru nazzjonali Air Malta jew ma dixettir lejn ċertu ajruporti, bħal fil-każ ta' Frankfurt u Manchester, jew naqset it-titjiriet. Alan Borg insista li mingħajr linja tal-ajru nazzjonali ma tistax taħdem. L-Air Malta dejjem kellha rwol biex tikkonnettja lil Malta f'airports primarji fl-Ewropa u dan ir-rwol huwa importanti li jżommuh fit-tul. Ġifieri aħna ovvjament nsegwu l-sitwazzjoni minn viċin ħafna xi tiġri mal-Air Malta, però il-risposta tiegħek whether għandna bżonn Air Malta jew le, l-opinjoni tiegħi hija ċara. Iva, bla dubju. Fil-waqt li sostna li l-azzjonijiet industrijali u tnaqqis ta' ħaddiemet jagħtu daqqa għall-fiduċja tal-konsumatur, bl-aħħar episodju li rajna kien 300 bagalja mitluqa għal rieħhom fuq il-mitjar. Għala volja mhix direttament fil-kontroll tagħna nixtieq napologizza lil kull min ġie affettwat b'din is-sitwazzjoni. Ovvjament il-handlers tagħna fil-pik tas-sajf huma asset ħanajtek importanti ħafna biex l-airport jopera tajjeb. Ġifieri għandna bżonn li l-Air Malta fix-xhur li ġejjin magħna mal-partners kollha we make sure li dawn l-episodji ma jerġgħux jiġru. Minkejja dan kollu huma determinati illi jiksbu titjib u jħarsu l-qudiem kif inhumbassar illi sa tmiem l-2022 il-passiġġieri li għaddu minn Malta se jilħqu l-5.4 miljun persuna fuq il-livelli ta' bejn l-2016 u l-2017. Intant Alan Borg spjega wkoll li fost il-proġetti li jmiss fih dan l-MIA huma Sky Parks 2 u l-bidu tax-xogħol fuq apron ġdida illi mistennija titlesta sal-2026.